20 ta' April, Santa Agnese ta' Montepulciano, reliġjuża, għexet bejn l-1268 u l-1317. Din ir-reliġjuża Dominikana twildet fi Granio Vecchio qrib Montepulciano l-Italja u kienet ġejja minn familja Anja Senji. Minn kmieni ħafna kellha ġibda għat-talb u kienet tgħaddi ħin twil frokna tgħid ir-Rużarju qarkub. Meta kien qatt kellha biss 9 snin, niesa daħluha f'kunvent ta' sorijiet ta' ħajja awstera f'Montepulciano, imsejħin Sokkjoni, għax kienu jilbsu il-bies tal-ixkora. Minkejja l-età żgħira tagħha hija kienet mudell tal-virtujiet insara għall-oħrajn. Fi żmien wara, meta s-sorijiet fetħu kunvent ġdid fi Proceno, raħal żgħir ħdejn Viterbo, Agnese intbatet f'dik il-komunità. Kontra qalba hija kellha tiġi maħtura badessa, imma kien meħtieġ il-permess tal-Papa Nikola Erba' għax hi kienet kellha biss 15-il sena. Il-qaddisa kienet tgħix ħajja maksa għall-aħħar. Għal 15-il sena kienet issum ħobs u ilma u torqod għall-qija tal-art, imma kellha tibdel dan il-mod ta' ħajja wara marda qalila. Hi esperjenzat viżjonijiet u estasijiet u jingħad li wettqet mirakli biex titma' lis-sorijiet tagħha fi żmien ta' ġuħ. Imma minkejja il-fama tal-mirakli, il-qdusija tagħha kienet mibnija fuq ħajja sempliċi u imħabba kbira lejn Ġesu u Ommu Marija. Il-fama tal-qdusija tagħha waslet f'Montepulciano u n-nies ridwa tmur lura fosthom. Kienet ilha nieqsa 22 sena minn pajjiżha u kellha tmur u twaqqaf monasteru ġdid ta' sorijiet taħt ir-regola ta' Sant Wistin fl-1306. Aktar tard, bl-esperjenza li kisbet fil-komunitajiet li kienet qabel u konvinta kemm benefiċċji jistgħu jiġu jekk tkun affiljata ma' ordni reliġjuż kbir u rikonoxxut, il-qaddisa għedet għal kollox dan il-monasteru taħt l-ordni Dominikan. Santa Agnese ta' Montepulciano mietet fl-20 ta' April 1317 ta' madwar 50 sena. Kienet iddikjarata qaddisa mill-Papa Benedittu XIII fl-10 ta' Ottubru tal-1726. Ħafna qaddisin Dominikani kienu ta' spiss iqattaw ħafna ħin quddiem Ġesu sagramentat u kellhom iċ-ċans igawdu minn din l-esperjenza spiritwali u sabu f'Ġesu il-mistrieħ għal ruhom. Fost dawn insibu lil Agnese ta' Montepulciano li fil-ħajja evanġelika kebset lill-oħrajn bl-ispirtu kontinwu ta' mħabba u talb. Imdawra minn ġenituri li kienu jgħixu bis-sħiħ ir-rieda ta' Alla, hija kibret fl-ispirtu ta' talb u ried biċ-ċar l-għaġġ li kellha biex tiddedika ruħha lil Alla. Hija kienet mara ta' umiltà u sempliċità kbira. Kellha devozzjoni lejn it-tfajjel Ġesu u l-Verġni Ommu Marija. Kienet meqjusa bħala strument ta' paċi u kienet ipperswadiet lin-nies tal-inħawi tat-Toskana biex jaħdmu għal paċi bejniethom. Santa Katarina ta' Siena issejjaħ lil Agnese bħala Om Glorjuża għax kienet dejjem ta' eżempju għall-oħrajn. Taħt it-tmexxija tagħha, il-kunvent mar ħafna l quddiem fil-għad ta' membri u fil-ħajja qaddisa. Lejn tmiem ħajjita sofrit ħafna bil-mart u lil ħut tas-sorijiet kienet tgħidilhom: jekk ta' bilħaq tħobbuni, għandkom tifirħu li m'għandhomx mammur ningħaqad mal-arus tiegħi, titniktux għat-tluq tiegħi, tindunaw li jien mhux se nabbandunakom u jien inkun tagħkom għal dejjem. Abara sar ċentru ta' pellegrinaġġi u fost dawk li marru jżuruha insibu lill-Imperatur Karlu Erba' u lil Santa Katarina ta' Siena. Agnese hija meqjuma fil-Knisja ta' Orvieto. Santa Agnese tallimna biex inkunu maqudin bejnietna
u nimitawha fid-devozzjoni lejn Ġesu u Ommu Marija u b'umiltà u mħabba naslu biex dejjem nagħmlu dak li hu tajjeb u ġust. U inti, kemm titlob quddiem Ġesu sagramentat? Ir-Rużarju huwa talba għal qalbek kif kien għal Aniese u għal ħafna qaddisin kbar? Kemm tagħti importanza lil Ġesu u lil Marija billi tgħix kif jixtiequna huma? Taħdem biex tkun strument ta' paċi fejn tara l-ġlied u nuqqas ta' qbil? U kemm tirsisti biex tfittex dak u dak biss li hu tajjeb u ġust u tadottah f'ħajtek? Talba. U Santa Aniese ta' Montepulciano, xejn ma waqfek milli twettaq dak li Alla talab minnek, anke meta kont għadek ta' età żgħira, u sal-aħħar bqajt tieħu ħsieb lil dawk kollha li kienu taħt il-kura tiegħek. Għamel li b'talbek aħna wkoll nieħdu ħsieb ta' ruħna l-ewwel u qabel kollox u nirsistu biex ngħinu lill-oħrajn biex jilħqu l-istess għanijiet. Jiġifieri ħajja ta' virtu kif urejtna inti. Amen.